Xi qabelkom ħalli Kif intom ħbib tagħna li boobies? Jekk għandkom xi ħaġa tajba x'tibatulna, ibatulna hawnhekk. Inti għandek la bubu? La bubu x'inhu? La bubu x'inhu? Ma tafx x'inhu la bubu? Le. Ejja, sa. La buba għandi. Kemm int kiesaħ, le. Ma isma' jekk ma tafx x'inhu la bubu, mur fit-toroq ħalli jispjegawlek jien istess x'inhu dan la bubu. Portanti mhux la fufu, la bubu. Kemm ignorat. Ġejt li jisla tajjeb jekk nistaqsina għaniżaw forsi nkun naf x'inhu l-labubu jien. Tlaqna. Labubu x'inhu taf? Għala Madonna Santa. Għala l-oħra. Tafu x'inhu labubu? Le jien ma nafx x'inhu labubu. Għas jiena batni denja għal mur saqsi x'inhu labubu. Tafu x'għad li jaf labubu x'inhu? Kieku nafu nibatu. Għara kuna bl-irġil anzjani. L-irġil anzjani. Kunu jafu. Taf x'inhu labubu? Le. Basta. Għala bibi, bibi. Għala bibi. Kun għala bibi. Għala bubu il-bubu. Fissara, jgħant li femajja. Lok nejda, u motiħu li ġurom bil-pozizju. Salim, Xie kwalità taħu ta' jiklu għax il-qassisin? għaf xieklu. L-estra. Tuna ħmar. X-differenza hemm bej fliskun koka u kartuna ħalib? Ma għafx. Għax fliskun koka tiftħu tisorbu, kartuna ħalib tiftħakija u x-xiddek. Għammur nara diru dal-labubu. U taf xinu labubu? Labubu dak il-pupu li għatġibu. Dak il-femni naqa. Isa kinċejn, nejdila jien, labubu. Isa kinċej. Labubu. Mela, den, skont, ċismek. Elisin. Skont elisin mill-lejsla, il-labubu huwa pupu forma ta' kinċej. Daqsek. Tajjeb? Tajjeb. Tar issa taf x'inhi la bubu x'inhu. Kif qed tħoss? Għajdina iktar fuq. Mela il-labubu hija krejs, hija dal-pupu. Skużaj nistgħu ngħidu. Ma gusbus l-istess ħin li ġi krejat f'Hong Kong. Ejja, għal darba ma krejawniex virus, krejawna pupi. Daqsxejn sufi. Għalex, għadna ma l-istess ċaj bħal Trump, sewa. Insomma, Għandu disa sinniet. Min? Labubu. Għandu nieħru xu daqsxejn trianglu. Mux għad jgħamlu bihom da? Tixtrihom, tħallas il-flus u tħallhom mal-handbag u trabbihom u tlibbishom. Tgħod qisu. Aħna noqogħdu nilagħbu bil-pupi u għaw minn miskin laqqas saqaf fuq daru m'għandu, ma insomma naħallu għadik. Rasu, għajtlek, għajtna ħażin, eħna naraw x'inhu legali jew le, minn il-furban, number 1. Huwa legali jew le li taqta' frott minn siġra l-frieħ qed toħroġ barra l-post privat. Huwa legali li taqbeż ġolqa privata u taqtalu l-frott u tiklu. Tieħu waħda tnej orrajt, imma jekk tieħu ħafna ħażin. Imma Le, mux, le. mhux legali, ġifieri ma tistax naqta' waħda jew tnejn nikolhom U forsi xi waħda u tnejn tistaw. tistek. U jekk ikun hemm siġra ta' xi ħadd, il-freħ tagħha qed taqbeż fit-triq. Jiena nista' naqta' l-frott u nieklu, legali jew le dik. Jekk li tieħu waħda ngħidtinu. Iva. Maġal jekk qiegħed barra u naħseb tista' tieħu. Tgolli mhux tajjeb. Ma tistax, illegali. Illegali, hu. Alright, imma jekk ngħidu mbagħad għandek siġrajn fi proprjetà privata, imma l-frieħ jaqbżu fit-triq, dak nista' naqtalhom Dak iva. dak iva. Mala ħejja. Fejn taf inti avukat. Le, risposta hija le. Kull persuna li jaqta' u jiekol frott jew produzzjoni oħra minn eliqi ta' ħadd ieħor huwa ħati ta' reat. U dak kien kollox għallu? Stajjaċ. Għala. Għax qajjim lill-labubu.